Eżerċizzju sempliċi li għamel it-tim tal-programm mill-Ostra ġab fix-xejn kliem il-Prim Ministru li fl-aħarjien fost l-oħrajn fil-Mosta kemm il-darba ftaħar li l-Gvern Nazzjonalista daħħal is-servizz tal-Wi-Fi kullimkien. U għalinna għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali jien sa nagħmel il-Wi-Fi kullimkien. Da x'inhu dal-Wi-Fi? Mela m'għandunax li għamilnieh kullimkien kważi diġà. Wara dawn id-dikjarazzjonijiet, it-tim tal-Ostra marru jiċċekkjaw jekk il-Wi-Fi internet jaħdimx f'Ħattart, fil-Gargur, f'Ħalbalzan, f'Ħalsafi, Liklin, f'San Pawl, fis-Siġġiewi u fis-Swieqi. 8 lokalitajiet li huma mmexxija minn kunsilli lokali b'maġġoranza nazzjonalista. F'7 lokalitajiet il-Wi-Fi internet ma ħadimx. Wasalna issa fil-lokalità ta' Ħattart nisabu fiċ-ċentru u warajna għandna it-tabella tal-Wi-Fi. L-istess ġara fil-Gargur, f'Liklin u f'San Pawl. Kif ukoll f'Ħalsafi. It-tieni darba ninsabu taħt it-tabella. Ħanerġgħu nippruvaw. Fis-Siġġiewi. Hawnhekk fis-Siġġiewi fiċ-ċentru m'hawn l-ebda tabella li tindika li għandna il-Wi-Fi. Hawnhekk m'hawnx servizz tal-internet. U anke fis-Swieqi. Fiċ-ċentru ta' Swieqi nagħmlu ħonn u jidher li hawnhekk ukoll għandna problema nippruvaw nibdlu l-pożizzjoni wkoll. U jidher li Wi-Fi hawnhekk ma daħalx. Bl-unika post fejn il-Wi-Fi qabad ikun biss f'Ħalbalzan. Mara tiegħi qalt li spjegalhom x'inhu Wi-Fi. X'inhu dal-marelli Wi-Fi? Taf x'inhu li Kimberly u Jurgen jew inkella anzjana li għandu computer minflok li joqgħod jaħdem id-dar u joqgħod magħluq ġo kamra u jaqbad mal-linja tal-computer biex ikun jista' jħaddem il-computer jaqbad l-internet, joħroġ barra għall-arja, iġib it-tfal bil-puxċer miegħu, iġib il-kodba miegħu jekk irid joqgħod jaqra, jintefa' ġo pjazza u b'xejn ma jħallas xejn, jaqbad jixgħal il-computer u jaqbad mad-dinja kollha. Apparti f'dawn il-lokalitajiet fejn il-Wi-Fi internet ma jaħdimx, hemm 21 lokalità oħra f'Malta u Għawdex li għadhom totalment mhux koperti bis-servizz tal-Wi-Fi internet.